Il-gvernu kumpanija lokali se jikkollaboraw biex iqajmu kuxjenza ambjentali f'diversi attivitajiet mifruxa fuq seba' tiem bit-tema Go Green. Bejn il-15 u l-21 ta' Settembru, il-Ministeru għall-Ambjent flimkien ma' Leading Leisure Group se jtellgħu numru ta' attivitajiet ambjentali, dan bilan li individwi u kumpaniji ikunu mħeġġa implementaw aktar inizjattivi ekoloġiċi biex isostnu l-ambjent lokali bl-aħjar mod possibbli. Id-direttur tal-operazzjonijiet ta' Leading Leisure Group, Kate De Cesare, spjegat kif l-attivitajiet tul il-ġimgħa Go Green se jsiru taħt il-kappa tal-kampanja Saving Our Blue. Ser inkunu qed naħdmu fuq diversi inizjattivi matul dil-ġimgħa, fosthom diversi clean-ups f'numru ta' bajjiet madwar Malta, kif ukoll Green Film Week ġewwa Leading Cinemas fejn se nuru film b'tema ambjentali b'xejn lill-pubbliku. Se jsiru wkoll attivitajiet li jħeġġu l-użu ta' trasport alternattiv lejn il-post tax-xogħol mill-impjegati tal-Eden. Fl-istess waqt l-impjegati tal-kumpanija se jkollhom ġurnata li jaħdmu mid-dar biex jikkontribwixxu għall-inqas karozzi fit-toroq. Il-Ministru Aaron Farrugia qal li l-Gvern se jkompli jagħti appoġġ lill-kumpaniji fis-settur privat li jieħdu dawn l-inizjattivi biex flimkien naħdmu favuri tnaqqis ta' impatt negattiv fuq l-ambjent u nimxu lejn sostenibilta f'kull qasam. Ħeġġeġ is-settur privat jingħaqad magħna biex flimkien inkomplu għaddejjiem it-tranzizzjoni ekoloġika il-pajjiżna għaddej minnha.